Il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra jinsab pass lura. Dan kien il-kliem li għażel juża l-eks Ministru Nazzjonalista l-Perit Michael Falzon fil-konfront tal-Partit Nazzjonalista u Bernard Grech. Fl-artiklu tiegħu fil-Gazzetta Malta Today Falzon ikkritika bl-aħrax il-viżjoni xotta tal-Partit Nazzjonalista u kif din ma qed tagħmel xejn biex tikkonvinċi l-elettorat bl-effettività tal-Partit Nazzjonalista. Falzon jibda l-artiklu billi kritika l-klim vak irrepetut minn Bernard Grech u jqabbel dan anke ma' diskors b'saħħtu mill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana ftit tal-ġimgħat ilu. Sostna kif għal dan id-diskors mill-Ministru Caruana, il-Partit Nazzjonalista lanqas biss indenja ruħu jirreaġixxi bi proposti tanġibli. L-eks Ministru Nazzjonalista jkompli jgħid kif il-kliem pompuż tal-Partit Nazzjonalista li ma jġor ebda portata huwa riżultat ta' politika antika li għadha tiddomina f'tal-pjetà. Falzon fil-fatt jgħid li aktar milli kliem minn imkien dwar viżjoni ġdida, il-Partit Nazzjonalista jrid jibdel totalment il-politika tiegħu. Bekk ikompli jgħid li l-Partit Nazzjonalista bħalissa dejjem qed ikun pass lura kif Bernard Grech u l-klikka tiegħu fallew lill-istess partit. Intant Falzon faħħar il-mod kif il-Partit Laburista taħt it-tmexxija tal-Prim Ministru Robert Abela qed jirnexxielu jkompli jiġġedded u fl-istess ħin ikompli jieħu ħsieb l-ekonomija ta' pajjiżna.